Fl-Awstralja Simon Busuttil u l-eks Ministru tas-Saħħa Joe Cassar kienu l-mistiedna tal-miljonarju Malti Awstraljan Harry Calleja. Calleja magħruf sewa l-involviment tiegħu fil-kriminalità organizzata ħalsilhom żewġ kmamar lussużi f'Potts Point, Sydney, l-Awstralja. Dokumenti li għandu fideh One News juru kif għal kontrarju tas-soltu l-istaff tal-lukanda ntalab speċifikament biex ma jitlaqx u jibqa' jistenna lid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Calleja u l-konnessjonijiet tiegħu mal-politiċi f'ambjent informali jmorru lura snin. Fl-2008 ġurnali Awstraljani kienu rrappurtaw żjara li politikant fl-Awstralja kien għamel f'pajjiżna spejjeż ta' Harry Calleja. Calleja xogħlu huwa li jiġbor id-djun mingħand in-nies. Tela l-Awstralja fi żmien li Kings Cross Sydney kien magħruf sewa l-korruzzjoni u xiri ta' kapijiet tal-pulizija. Fl-Awstralja huwa deskritt bħala persuna li kien jagħmel dak kollu li kien jiġi għal idejh, inkluż fil-grupp ta' taħt l-art li kien jifforma parti minnu. Għal xi żmien kienu wkoll sit ta' klabs magħrufin sew fl-Awstralja. F'Malta huwa għandu 4 kumpaniji li l-kol huma maqbuda b'mandat inibizzjoni minħabba kawżi pendenti li għandu quddiem il-qorti f'Malta u fl-Awstralja. Fl-2005 l-kumpanija tiegħu kienet iddeċidiet li tbieħ 3,500,000 sem mill-kważi 9 miljun sem li kellha. Dan wara kuntratt ma' bank li jismu baqa' mistur. Minant dan il-bank il-Callejas kif huma magħrufa fl-Awstralja kienu xtraw mal-kważi $70 miljun li kellhom xieħdu minant ħaddieħor.